Għal darb'oħra l-awtorità tax-xandir sabet li l-PBS ħati ta' żbilanċ f'konferma oħra li l-Prim Ministru Robert Abela qed juża x-xandir tal-Istat għal skop ta' propaganda partiġana. Dan wara li l-Partit Nazzjonalista ressa ilment rigward konferenza tal-aħbarijiet imxandra fuq il-PBS fl-4 ta' Marzu illi għadda fejn matula Robert Abela għal ħin twil uża din l-opportunità biex jitkellem fuq suġġetti politiċi kurrenti u ta' kontroversja, messaġġi illi kienu ripetuti eżatt ma' tmiem il-konferenza mill-preżentatur li kienet iwassal l-aħbarijiet. Seduta virtuali li nżammet fit-30 ta' Marzu fejn fiha parteċipaw fost oħrajn is-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Francis Żamid Demek kif ukoll l-editur u l-kap tal-aħbarijiet tal-PBS Norma Saliba, Francis Żamid Demek insista mal-awtorità tax-xandir illi jeħtieġ linji gwida dwar dawn it-tip ta' konferenzi tal-aħbarijiet sabiex fost l-oħrajn jingħata tqassim ġust bejn iż-żewġ mexxejja politiċi. Għalaqstant l-awtorità ddeċidiet li tilqa' dan l-ilment u tagħti rimedju ta' 5 minuti lil kap tal-Oppożizzjoni u tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech b'messaġġ marbut mal-pandemija li jrid jixxandar qabel l-aħbarijiet ta' 8 ta' filgħaxija fuq TVM sal-ħamis 15 ta' April.